Għamil kuljum l-eżerċizzju memorjali. Jiġifieri, ara fiex tkun tixbaħ lil Kristu f'kull ma tagħmel jew f'kull ma tbagħti. Pereżempju, meta inti taħfer lil min offendik ftakar fi Kristu li tala fuq is-salib għall-edewwa tiegħu. Hija proprjetà ta' Alla li jħenn u li jaħfer. Mela l-imitaturi ta' Alla huma dawk biss li jħennu dejjem u li jaħfru. Dawn huma wlied Alla li huma mmexxijin bl-Ispirtu ta' Alla. Kun naf li l-korla ma tagħmilx ħniena. Alla ma jismax il-midinbin, iżda l-min jagħtih qima u jagħmel il-volontà tiegħu. Iva, il-dan Alla jisimgħu. Hekk qal l-imwieled Ħama. Alla ma jistax jikkonferma l-qerq jew il-ħażen permezz ta' miraklu. Iżda jekk il-midneb jitolbu maħfra sinċira, żgur jisimgħu u ma jdawwarx wiċċu minnu. Jekk inti ta' Ġesu, Ġesu jarfek. Int taraf lilu. Ġesu jarfek billi jippreservak mit-taħsir tad-dinja. U inti tarfu billi tobdi l-kmandamenti tiegħu u timxi warajh fiċ-ċaħda tiegħek innifsek. Kun naf li inti m'intix ta' Ġesu jekk fik m'hemmx spirtu ta' ħniena u ta' maħfra. Min iħobb jagħmel il-ġid u min jogħbod jagħmel id-deni. L-imħabba hija proprjetà tal-qalb u l-ewwel fera tagħha hi d-dixxilpina. Jgħid l-Ispirtu Santu li ma jħobbx l-ibnu minn ma jużax il-virga fuqu. It-tieni fera hija l-ħniena u l-maħfra u t-tielet li wieħed iħalli ħajtu għall-imħabba li ma tistax tkun akbar.